L-artijiet pubbliċi kollha li jinsabu f'żoni tal-iżvilupp, inkluż dawk li ddaħlu minn gvern nazzjonalista 20 sena ilu, mhux se jkunu jistgħu jingħataw għal skop spekulattiv mill-privat. Din kienet waħda mill-miżuri ewlenin li ħabbar il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela waqt li kienet jindirizza konferenza tal-aħbarijiet miż-żona tal-White Rocks fejn jeda qatta proposti mill-Manifest Laburista Int Malta brabta mal-ambjent. L-artijiet kollha tal-gvern illi jinstabu f'dawk iż-żoni li ddaħlu permezz ta' dak l-eżerċizzju ta' rationalization ma jsir fuqhom ebda żvilupp ta' natura spekulattiva. Dik hija kelma ċara li qed nagħti lill-poplu tagħna u jekk ningħataw il-fiduċja dik il-kelma tiġi imwettqa. Dan jibni fuq il-fatt li se jinbidlu l-pjani lokali wara li Manuel Island u l-Forti Tinje intraddew lura lill-poplu wara l-iffirmar tal-ftehim mal-konsorzjumi tal-erba' filgħodu u bekk iż-żewġ siti jsiru parks nazzjonali u qatt ma jkun hemm bini ieħor fuqhom. Dan issa se jkun qed isir ukoll għall-parks u l-ġonna biex bekk tingħata garanzija legali li dawn l-artijiet qatt ma jiġu żviluppati. Dan b'kuntrast ma' dak li kien għamel Gvern Nazzjonalista fl-2006 meta Ardaq Sissiġġiewi daħħalha fiż-żona tal-iżvilupp. Fil-konferenza l-Prim Ministru ħabar ukoll proġetti oħrajn ambizzjużi bħal dak ta' afforestazzjoni. Nagħmlu proġett ta' afforestazzjoni fiż-żona ta' San Niklaw fis-Siġġiewi is-sabiħ tiegħu hawnhekk huwa illi dak kienu żewġ barrieri. Żewġ barrieri illi fihom se noħolqu park b'mijiet kbar ta' siġar. Dik hija id-differenza. Dan is-sit li jkejjel 100,000 metru kwadru se jkun qed jinbidel f'masġar b'mijiet ta' siġar maturi, modijiet bħal mixi u bankijiet biex jintużaw mill-viżitaturi fuq l-istess linja tal-ħsieb wieqed blandun wiet il-qleja u wiet il-għasel ukoll se jkunu qed jaraw aktar tħawil ta' siġar fihom. Ta' minn barra l-espansjoni ta' parks li diġà jitgawdew mill-familji bħal wiet inċita, il-park ta' Benajsa u dak ta' Salina. Imbagħad il-park li qed nagħmlu fl-inħawi tal-Fgura 40,000 metru kwadru park li mbagħad se jkun qed jaqgħad mal-park ta' San Clement. U noxa litteralment ngħaddi minn hemmhekk u nara tant familji fil-weekends u mhux biss fil-weekends imma partikolarment fil-weekends jagħmlu attivitajiet sbieħ u sempliċi mal-familja tagħhom. Semma wkoll kif il-Park Nazzjonali f'Taqali se jara fih l-aħħar fażi tax-xogħlijiet apparti tkomplija tax-xogħol li qed isir flok l-impjant ta' Sant'Antonin f'Marsa Scala li kien iservi bħala impjant ta' riċiklaġġ. F'Pembroke imbagħad Gvern Laburista jipproponi l-ħolqien tal-Park ta' San Patrizju u l-ispazju madwar il-Fortizza delle Grazie fix-Xajra ukoll jinbidel fi spazju miftuħ. Fl-ħarnet ta' dejja ħidma estensiva biex il-ġonna tal-Furjana u tal-Pjetà jingħaqdu f'forma ta' Green Network waqt li nbeda xogħol ieħor fil-ġnien tal-Pinetum u nħarġu l-permessi biex isiru xogħlijiet oħrajn ta' riġenerazzjoni fil-ġnien tal-Milorda.